Hija konfermata Monsinjur Mario Grech mhuwiex se jibqa' Isqof tad-Djoċesi ta' Għawdex. Dan hekk kif Monsinjur Grech ġie msejjaħ biex ikompli bil-ħidma tiegħu f'Ruma fejn se jkun qiegħed jaqdi rwol fil-Vatikan. Jidher li kien il-Papa Franġisku nnifsu li kkuntattja lil Monsinjur Grech madwar ġimagħtejn ilu meta l-Isqof ta' Għawdex kien għal pellegrinaġġ f'Lourdes. Wara dan il-kuntatt l-Isqof Grech iltaqa' mal-Papa nnifsu fil-Vatikan fejn qallu li jixtiequ jsir il-Prosegretarju Ġenerali tas-Sinodu tal-Isqfijiet. Tard il-ġimgħa li għaddiet saret laqgħa oħra bejn il-Papa u l-Isqof Grech fejn l-Isqof ta' Għawdex informa lil Papa Franġisku illi kien aċċetta li jieħu din il-kariga. L-Isqof se jassumi r-responsabbiltajiet ta' Segretarju Ġenerali tas-Sinodu f'Awwissu li ġej meta jtemm il-mandat tiegħu il-Kardinal Lorenzo Baldisseri. Il-tisja tiegħu il-Papa Franġisku llum ħata l-Eċċellenza tiegħu Monsinjur Mario Grech Isqof ta' Għawdex bħala Prosegretarju Ġenerali tas-Sinodu tal-Isqfijiet. F'dan il-perjodu Monsinjur Grech se jservi bħala prosegretarju amministratur apostoliku għad-Djoċesi ta' Għawdex sakemm jinħatar Isqof ieħor. Imbagħad Friday ħarġet klajt, ħarġetna l-tajna u għaliex risposta ġieb qedlu. Narġa' ntennidek il-faqar tiegħi qedlu. Però jekk inti titlubna għall-imħabba lejn il-Knisja u għall-imħabba lejn il-Ministeru Petri, jiena lest li inħallu warajja anke lilek li jiena ħabbituni, ħabbitna xulxejn. L-erba' filgħodu Monsinjur Mario Grech laqqa l-kapitlu tal-Katedral ta' Għawdex fejn ikkomunika din l-aħbar u aktar tard laqqa l-kappillani tal-parroċċi f'Għawdex. 14-il sena ilu Monsinjur Grech kien laħaq flok Nikol Kawki wara li kien kappillan tal-parroċċa ta' Kerċem huwa kien ordnat saċerdot f'Mejju tal-1984 u jibqa' mfakkar għad-dikjerazzjonijiet tiegħu magħmula bir-reqqa speċjalment fejn jidħlu temi soċjali. Mario Grech li għandu 62 sena kien laħaq Isqof fl-2005. Dan l-iżvilupp importanti jfisser ukoll li issa tibda l-ħidma biex inħatar Isqof ġdid tad-Djoċesi ta' Għawdex u fil-fatt fiċ-ċriki tad-Djoċesi diġà bdew jissemmew xi ismijiet.